ir-rokna hija miġjuba mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. In-numru 7 jissemma ħafna fil-kultura tagħna. Il-ġimgħa fiha 7 ijiem u l-qawsalla fiha 7 ilwien. Hemm is-7 kontinenti u s-7 ibħra tal-letteratura medjevali. Hemm is-7 noti mużikali u s-7 eġubijiet tad-dinja tal-qedem. Għandna l-ħrafa ta' Snow White u s-7 nani u l-ħrafa lokali tas-7 tronġiet mewwija. Fir-reliġjon nitkellmu fuq is-7 sagramenti, is-7 doni tal-Ispirtu Santu u s-7 tirjus tad-dnubiet il-mejta. Fi żmien ir-Randan nagħmlu s-7 visti u s-sawma tas-7 bukkuni li jirrappreżentaw is-7 stalletti tad-duluri. In-numru 7 insibuh ukoll f'ħafna idjomi u espressjonijiet. Għandu 700 sena ngħidu għal min ikun fuq ix-xwiek u ma jiflaħx jistenna aktar. Jinten 7 pesti għal min ikun ilu ma jinħasel u jkollu riħa tinten taqsam fuqu. Trid 7 jnejn biex tħares lejh, ngħidu għal min tant ikun sabiħ li para jnejn ma jkunux biżżejjed biex tiflih sew. Għal xi ħadd qasir u mbaċċaġġ ngħidu donnu 7 soldi fuq xulxin. U għal xi ħadd għadma u ġilda ngħidu qisu 7 snin tal-aks. Terġgħu tajt meta naraw 2, wieħed magħlub ħafna u l-ieħor oħxon ferm, ngħidu donnom is-7 snin tal-aks u s-7 snin tal-abbundanza. Jekk trid li ma jaħrablek xejn, ikollok toqgħod b'7 jnejn. Jekk titkellem bil-ħenoli, aktarx nisimek tajjat minn 7 mil il-bot. U jekk teħlis għal darba 2 minħal il-mewt, ikolli ngħid li għandek 7 tirwieħ. Bħal qtates, lil dak li jkun b'kelma jew b'ġest żgħir ta' fit-tella u fis-7 sema, imma jekk xi ħadd tikbirlu rasu, ngħidu minn għalih laħaq is-7 sema. U jekk idejjaqna u jxebbana sal-ponta tagħmel ħirna, nibatuh jieħdu 7 snin fejn ma jarax xemx. Min ikollu ħafna kwalitajiet sbieħ, ngħidu għandu s-7 doni. Imma din l-idjoma ngħiduha wkoll b'mod ironiku għal min ikun batut u msallab, għal min ikollu ġuħ kbir, ngħidu għandu ġuħ ta' 7 sefturi u għal min ikun mitluf fl-isbaħ raqda, ngħidu għaddej bis-700. Imbagħad għal min ikun kmin ħafna, ngħidu ilu mqajjem mis-7 mattinati jew mis-7 mattinati. In-numru 7 spiss nużawh biex infissru repetizzjoni u biex nisħqu fuq xi punt. Qedtlu 700,000 darba biex ma jagħmilx hekk, imma kollu ta' xejn. Iċċassat daqs 7,000 ngħidu għal min ikun skantat, moħħu fis-sħab, iċċassat bil-beraq. Hemm min hu mqareb daqs 700 u hemm min unjorant daqs 700. Meta xi ħaġa taħsadna għax ma konniex nistennewha, ngħidu lanqas f'700 sena ma bsart li jiġri hekk. Fl-aħħar nett għandna xi qwiel li fihom jissemma n-numru 7, xi wħud marbutin mat-temp. Bħal dan, nhar San Pawl, it-temp ibiddel 7 darbiet. Jingħad li fil-25 ta' Jannar, il-festa ta' meta San Pawl ikkonverta, it-temp jinbidel kemm il-darba. Ieħor marbut mat-temp jagħt hekk. Jekk il-qamar ta' Settembru jimla bix-xlokk, jagħmel ix-xlokk 7 xhur fis-sena. Il-bdiewa u s-sajjieda kienu jemmnu li jekk f'Settembru l-qamar jimla u jkun rieħ mix-xlokk, ir-rieħ jibqa' xlokk għas-7 xhur ta' wara. Hemm qwiel oħrajn li jtuna twissija bħal dan bejjieħ bajn waħda xerrej b'7 jnejn. Iwissina biex noqogħdu attenti għal xi difett meta mmorru nixtru. Hawn ieħor jgħidilna it-tajjeb jidneb 7 darbiet. Ifakkarna li fid-dinja kulħadd jiżbalja anke t-tajjeb. Mbagħad insibu xi qwiel marbutin ma' superstizzjoni bħal dan. Meta jmut Qassis jiġbed 7. Kienu jemmnu li l-mewt ta' Qassis kienet iġġib il-mewt ta' qassisin oħra. Hawl superstizzjuż ieħor jgħid min jaqla laqam għandu 7 snin purkatorju. Millum lem aħsibha darbtejn, anzi 7 darbiet qabel ma taqla laqam lil xi ħadd. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.